Nilqawkom għal programm ieħor miktub u din id-darba ser nitkellmu f'dan il-programm fuq san partikolari. Nfakkarkom illi waqt li qed jiġi rekordjat dal-programm, id-dinja inkluż Malta hija għaddejja mill-problema tal-COVID-19 coronavirus fejn qed naraw qed tagħmel ħerba f'dak li huma nies infettati b'dana il-virus u aktar u aktar nies l-ammont ta' nies li qed imutu bih madwar id-dinja kollha. Huwa xokkanti dan ir-riżultat. U għalkemm dan il-programm mhux se ndaħlu f'dik is-sensiela ma huwa marbut ma' dak li qed jiġri bħalissa. Fil-fatt, illum se nitkellmu fuq Salm numru 2 illi bħalma ħataraw ma jistax ikun ma jintrabaċ ma' sitwazzjoni bħalissa f'dak li qed jiġri. Imma biex infakkarkom ukoll biex tkunu tafu wkoll il-ktib tas-Salmi huwa ktib ludi tat-talb, ktib li l-lud jużaw bħala talb. Fil-fatt huwa xi ħaġa li David kiteb ħafna minnhom u hemm xi ħaġa oħra li kiteb Mose u hemm xi ħaġa oħra li kitbu anke assissin li kienu jaħdmu fit-tempju u imma huma kollha talb illi la kienu tajbin dak iż-żmien għax huma ispirati mill-Ispirtu Santu fl-aħħar mill-aħħar. Jekk kienu tajbin għal żmien David, dan it-talb huwa wkoll tajjeb għalina llum. Apparti minn talb ukoll affarijiet li kienu qed issaħħu fil-ħajja ta' David u interessanti kif David jikteb l-affarijiet li kien jgħaddi minnhom forma ta' poeżija fil-ktib tas-Salm, xi ħaġa li anki naraw il-poplu Irlandiż jagħmel tradizzjonalment, jagħmel dak li jgħid, dak li għandu jgħid forma ta' poeżija u mbagħad ikantom bħalma kien jagħmel David. Den hija xi ħaġa relatata mal-poplu tagħna nferrex mad-dinja kollha, xi darba forsi nagħmlu programm fuq dan ukoll. U dana is-salm nistgħu naqsmuh f'sezzjonijiet. Kif ser nagħmlu fil-fatt f'dana il-programm, ser naqsmu dan is-salm daw 12 il-vers f'erba' taqsimiet għax hekk jinqasam u biex tkunu tafu kif ser jinqasam ħanibdew mill-ewwel u ħammorru mill-ewwel fuq l-ewwel 3 tifrus minn vers 1 sa 3 illi jiddiskrivu ir-rewwixta li l-mexxejja tan-nazzjonijiet qegħdin jagħmlu anke illum kontra Alla. Ejja ħalli flimkien naqraw daw 3 tifrus u tibdew tifhmu x'qegħdin ngħidu. Salm 2 u ħnaqraw versi minn 1 sa 3. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. Is-slaten tal-art iqimu u l-gbarat jiftehmu bejniethom kontra il-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Mela x'qed naraw f'dawn l-ewwel 3 tifrus. Mistoqsija. Għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli irrednu għal xejn. U allura hawnhekk qed naraw il-ġnus, il-popli, nies li huma mqarqa. Għaliex qed jixxewxu, qegħdin irrednu għal xejn. Il-kelma tgħidilna li qed jixxewxu kontra l-mulej u l-midluk tiegħu kontra Jexua il-Messija. U hawnhekk jerġa' l-argument illi semmejnilkom fil-programmi l-oħra fejn id-dinja anke dawk li jemmnu qed jadoraw Messija fals oġol tad-deb meta qed jadoraw Messija illi waqqa' il-liġi ta' Alla. Imma għaliex jixxewxu l-ġnus u l-popli jrednu għal xejn? Għaliex qed jagħmlu dan kontra Alla? Hekk qed jistaqsi hawnhekk is-salmista. U naraw f'dan is-salm nazzjonijiet allura jinsabu mqarqa u l-popli qegħdin jiftehmu bejniethom biex jiġu kontra Alla. Din hija interessanti ħbib tiegħi. Nerġa' ngħid minn fejn beda dan il-virus tal-COVID-19 minn ġo Ċina, pajjiż illi ma jridx jaf Balla, pajjiż illi litteralment huwa ateju. Forsi mhux it-tort tal-poplu għax il-poplu hekk mallem, imma llum nafu hemm il-mezzi. Illum nafu li qed nersqu lejn it-tmiem u l-mulej qal iktar ma nersqu lejn it-tmiem aktar ikun hemm firxa tal-kelma tiegħu, l-intelligenza tikber u kulħadd se jkun sema biha.
bħal mettilkom anke fil-programm ta' qabel u mbagħad imxi tal ġewwa l-Italja minn fejn nafu illi ħareġ it-tagħlim ta' Babilonja minn ġol Knisja Rumana Kattolika u llum il-ġurnata qed narawh jinfirex mal-Ewropa kollha pajjiż ieħor illi qed iwarrab l-Alla qed jipprova jneħħi l-Alla anke mill-Kostituzzjoni tiegħu. Għaliex imma l-ġnus qed jixxewxu kontra Alla? Għaliex daw jiftehmu fil-laqgħat tagħhom u jirrednu għal xejn kontra Alla? Għaliex? Imma sabiħa il-salmista qed jgħid għal xejn qed irrednu ta' l-għolet m'għandhomx għalfejn għax Alla barka u protezzjoni u min-naħa l-oħra kontra Alla ma tista' tagħmel xejn. Bħalma ħanaraw iktar l-isfel issa f'dan is-san. Imma qed naraw il dawn il-pajjiżi ma jridux joqogħdu taħt il-liġi tal-Alla. U x'qed jgħidu f'Salm 2 vers 3. Araw x'qed jgħidu vers 3. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajlu minn fuqna l-bit tagħhom. F'kelma waħda qed jgħidu daw ma jridux joqogħdu taħt il-liġi tal-Alla li l-poplu tal-Alla qed jipprova jwassallhom. U fil-fatt il-liġi tal-Alla qed isejħula ktajjen u rbit. Bħalma l-Knisja Evanġelika sejħla toqla u saħta jekk inti timxi mal-liġi tal-Alla. Allura huwa x'qed naraw? Qed naraw issa mhux il-politikant biss, imma anke knejjes, rajja spiritwali, jitfid ma' daw il-mexxejja atej qed waslu l-istess messaġġ li ma rridux noqogħdu taħt il-liġi ta' Alla. Ma rridux daw il-ktajjen tal-liġi ta' Alla, ma rridux inkunu marbuta bl-irbit tal-liġi ta' Alla. L-istess messaġġ qed waslu u hija gravi. Mhux ta' bxejn. Is-salmista qed jistaqsi għaliex. Imma x'qed tagħmilhom Alla dan nies, mhux ġid raw minn għandu, mhux prosperità raw minn għandu, mhux barka jaraw minn għandu. Għaliex qed jiftehmu u jixxewxu kontra il-mulej u kontra il-midluk tiegħu. Fil-fatt, bħalma qed taraw jekk intom ftaħtu il-Bibja tagħkom, l-ewwel kelma f'dan is-salm hija l-kelma Ebrajka lama. Għaliex? Forsi jekk għandek verżjoni oħra bħal m'għandi anke jiena apparti għax għandi żewġ verżjoni differenti jew biex dejjem inkun nista' nagħmel l-istudju tiegħi. Il-verżjoni ta' Sajdon tgħid il-għala, ma tusax il-kelma il-għaliex, imma nafu li s-sens taż-żewġ kelmiet huwa l-istess. Il-għala u il-għaliex. Il-għala. Il-għala qed jixxewxu l-poplu, għaliex qed jixxewwex il-poplu. Għalfejn it-tmexxija tan-nazzjonijiet qed jippjanaw li jirribellaw kontra l-ħalliq tagħhom stess. Xi ħaġa li anke insibuha fil-ktieb tar-Revelazzjoni illi l-popli jridu jiġu kontra Ġerusalemm. Ma jridux it-tagħlim tal-kelma tagħAlla li joħroġ u joqogħdu taħtu. Ma jridux jafu bil-liġi tagħAlla, mhux veru. Il-problema li anke l-knejjes illum qegħdin jgħinu mingħajr ma jafu lil daw il-mexxejja. U forsi hawn min jistaqsi imma dak Kattoliċi u l-Evanġeliċi biss isemmi m'għandix għalfejn insemmi reliġjonijiet oħra li ma jemmnux falla ta' dan il-ktieb, jara li reliġjonijiet oħra li ma jemmnux falla ta' dan il-ktieb diġà huma pagani u ġentili għax ma jemmnux fl-istess Alla ta' dan il-ktieb. Insemmi dawn iż-żewġ denominazzjonijiet differenti għaliex huma iż-żewġ knejjes li suppost jemmnu falla ta' dan il-ktieb għalkemm awġuh u għafġuħ u dawruħ kif ridu huma biex dejjem ikunu komdi f'dak li jagħmlu huma. Imma għaliex qed joħduha kontra il-ħalliq tagħhom stess daw in-nies? Kontra dak li jħobbhom tant. Għaliex? Għaliex qed joħduha kontra dak li ħlif tajjeb ma jixtieqilhomx? Alla ġid biss jixtieqilna lilna ma jixtieqilniex dani. Id-dani aħna qed inġibuh illa għaliex ma rridux noqogħdu taħt il-kelma tiegħu. Lama. Għaliex? Tassew ma jagħmilx sens. Għaliex ir-rebellioni kontra Alla hija irrazzjonali? Għaliex il-bniedem irid jiġġieled malla tal-univers? Il-kreatur tal-univers. Għaliex? Innotaw li din ir-rebellioni hija immirata lejn Alla l-Missier u Jaxua il-Messija. Mhumiex qed joħduha kontra Allat folozz li jissemmow fil-kelma tagħAlla,
mhumiex qed jaħduha kontra l-Lat li jissemmaw fil-mitjoloġija Griega, mhux qed joħduha kontra l-Lat li jissemmaw fl-istorja Eġizzjana, imma kontra Alla ta' din il-Bibja u kontra ibnu Jexua il-Messija. U qed naraw allura f'vers 3 n-nazzjonijiet il-mexxejja u magħhom ir-rajja spiritwali qegħdin juru x-xewqa tagħhom li ma jridux joqogħdu verament taħt Alla, ma jridux ikunu suġġetti għal-liġi tiegħu, ma jridux ikunu suġġetti għall-kelma tiegħu għat-Tora. Dina jesprimawha f'vers 3 fejn jgħid illi inqattaw l-irbit tagħhom u nwadbu minn fuqna il-madmat tagħhom. L-irbit il-kelma Alla, għal-kelma Alla hija tirreferi hawnhekk is-salmista. Ma jridux l-obbligi li Alla qed jitlob minna. Alla qed jobbligana nagħmlu xi ħaġa qed jgħidilna tridu timxu mal-liġi tiegħi, mal-kelma tiegħi, u ma qed jgħidulu le ma rridux. U mbagħad nistaqsu illa li Alla qed jibgħat dawn id-diżastri fuqna. Naħseb ir-risposta toħroġ waħida ħaqqas għandi għalfejn Loqgħod nidħol fir-risposta ta' dik il-mistoqsija. Li ma jistgħux jifhmu daw in-nies huwa li jekk Alla u l-Messija għandhom il-ħbula, jekk għandhom il-ktajjen, jekk Alla u l-Messija xuha għandhom l-irbit, dawn huma irbit ta' kompassjoni. Jekk għandhom il-ħbula huma ħbula ta' kompassjoni. Jekk ikun hemm madmat huwa madmat faċli. Jekk hemm peace fil-liġi tagħna huwa peace ħafif. Jexua stess qalilna erfgħu l-madmat tiegħi għax il-madmat tiegħi ħafif. U aħna qed ngħidulu le, intu warrabtu l-madmat, inti qed tinna m'għadniex taħt il-liġi issa. Għażdak mardu nerfu qalilna Jexua. Jekk hemm ktajjen huwa ktajjen ta' mħabba ħbieb. Ktajjen li Alla fassal biex jorbotna għal dejjem miegħu. Bħal meta naraw kriminal marbut b'katina ma' pulizija biex ma jaħrablux. Għalhekk Alla tagħna liġi tiegħu biex jorbotna miegħu għax iħobbna mhux biex jarrestana, mhux biex jitfana l-ħabs, imma biex dejjem inkunu miegħu. L-irbit tal-kelma Alla huwa irbit li jorbotna ma' Alla. U aħna qed neqpaw insabtu saqajna u wibsu rasna ngħidulu le, ma rridux inkunu marbutin mal-kelma tiegħek. Ma rridux inkunu marbutin miegħek bil-kelma tiegħek. Irridu nkunu marbutin miegħek b'dak l-oġal tad-deb li qed noħolqu aħna, għax dak eħfef għalina. X'inhi rajta li l-mexxejja qegħdin jgħidu bħalissa? X'inhu l-messaġġ li l-mexxejja tad-dinja qegħdin iwasslu lill-popli? Il-mexxejja tad-dinja kemm politiċi kif ukoll rajja spiritwali u importanti li ngħidu għadi. L-għajta tagħhom hija ejja nkunu l-Alla tagħna stess. Dak li qed jgħidu. Bet inti ma tiġtaf balla tal-Bibja, allura trid tkun l-Alla tiegħek stess. Ejja neħilsu lilna nfusna minn taħt it-trażżin tal-liġi tal-Alla l-missier. U nagħmlu liġi tagħna biex immexxu il-pajjiż tagħna, u nagħmlu liġi tagħna biex immexxu il-knejjes tagħna. Dak hu l-messaġġ li bħalissa qegħdin iwasslu il-politiċi u r-rajja spiritwali fil-knejjes. Mhux tabxejn għaddejja d-dinja minn dak li għaddejja, mhux tabxejn għandna din il-problema fiżika. Problema fiżika, riżultat ta' problema spiritwali. Ħalli nagħmilha ċara, dan il-messaġġ mhux għan-nies tad-dinja. Dan il-messaġġ mhuwiex għall-pagani. Dan il-messaġġ mhuwiex għall-ġentili. Dan il-messaġġ huwa għall-poplu tal-Alla. Poplu li ħafna drabi jaqqas jaf x'inhu ġentili, hawn min jgħidlek jiena ġentili u nemmen fi Kristu. Jekk inti temmen fi Kristu ta' din il-Bibja, m'intix ġentili, ġentili huwa bniedem li ma jemminx fi Kristu. Ma
dak xi darba nagħmlu studju fuqhom, imma disgrazzjatament hija xi ħaġa li ħafna Kristjani jaħawdu. Jgħidulek jiena ġentili salvat bid-dem ta' Kristu. Jekk inti salvat bid-dem ta' Kristu, m'intix ġentili. Kont ġentili, illum inti salvat. Illum inti qsamt min-naħa l-oħra bħalma għamel Abraham l-Ebrew u bħalma il-kelma ludi, Ebrew u l-kelma ludi, bħalma Abraham il-ludi qasam ixmara għall-art tan-naħa l-oħra, l-istess ħaġa għamilt inti jekk inti kont ġentili, issa qsamt in-naħa l-oħra u ġejt temmen fil-Kristu tal-Bibja, allura inti s-saluni, ma lekx aktar ġentili. Ma daka mhux il-messaġġ tal-lum. Importanti imma li nsemmu ċerti affarijiet ħalli l-poplu jkun jaf fuq ix qed nitkellmu. U qed naraw li kif qedtilkom dan il-messaġġ mhux għad-dinja, mhux għall-pagani, mhux għall-ġentili, dan il-messaġġ huwa għal dawk li verament iħobbu l-Alla. Bħalma qedtilkom fl-aħħar programm li tkellimna fuq il-COVID-19, coronavirus, Alla jaf li ħafna nies iħobbuh. Imma jaf ukoll li daw in-nies minħabba t-tagħlim li qed jirċievu huma mqarqa. U dan il-messaġġi li qed nagħmlu aħna huma għal dawk in-nies. Teqbgħux aktar imqarqa. Iftħu għajnejkom, araw il-verità fil-kelma tal-Alla x'inhi. Oħorġu minna ulidi, oħorġu minn dak it-taħwit tal-Knisja Rumana Kattolika, oħorġu minn dak it-taħwit tal-Knisja Evanġelika Amerikana, oħorġu minn dak it-taħwit ta' kull tip ta' reliġjon magħmula mill-bniedem u ejja ħalli nagħmlu kif qalilna Ġeremija u nerġgħu mmorru għat-triq l-antika, għat-triq it-tajba. Meta għandek knejjes li qed jagħmlu lil popolin li aħna maħniex taħt il-liġi, allura inti għandek knejjes li qed juru antipatija qawwija lejn Alla il-Missier il-ħalleq tagħna. Ma naħseb m'hemmx mod ieħor kif tajla, qed juru antipatija kbira lejn Alla l-Missier. L-istess Alla li suppost jippritkaw minn fuq il-pulptu, ma min-naħa l-oħra jippritkaw Alla differenti meta jgħidu li maħniex taħt il-liġi tiegħu. L-istess spiritu ribellus li kien hemm f'Adam u Eva qed narawh fil-popli tad-dinja u anke fil-knejjes di il-problema di tal-biża' fil-knejjes għax jiena ma rridx noqgħod nitkellem fuq in-nies tad-dinja huma pagani jagħmlu huma li jridu għalhekk qedtilkom dan messaġġ għan-nies ta' Alla. Għaliex fil-knejjes hemm nies, hemm mexxejja spiritwali li għandhom l-istess ribelljoni li kellhom Adam u Eva. Adam u Eva li Alla qallhom isma' tistgħu tiklu minn kull ma tridu ma minn dik is-siġra tiklux. Qallhom tiklux minn dik is-siġra. Minn li ma kienu minn dik. U l-istess ħaġa qed jagħmlu r-rajja spiritwali tal-knejjes illum. Alla qed jgħidilna illi ħin il-bniedem li jimxi fil-liġi tal-mulej li laxqa tiegħu fil-liġi u jaħseb fiha lejl u nhar. Min-naħa l-oħra l-mexxija spiritwali jgħidulek le maħniex taħt il-liġi. U meta aħna qed nirribellaw issa lura, meta d-dinja qed tirribella, meta l-mexxija politiċi qed jirrebellaw, qed jiġu flimkien konfoffa biex jiftehmu kontra Alla l-Missier u Jaxxua l-Messija. Meta għandek il-knejjes qed jirrebellaw minn fuq il-pulpti u jwaslu messaġġ fals ta' salvazzjoni, allura x'inhi l-konsegwenza ta' da kollu? U hawnhekk ngħaddu għat-tieni parti issa ta' dan is-salm. U t-tieni parti ta' dan is-salm ħanaqraw it-tliet flus l-oħra li jmiss versi 4, 5 u 6 li fihom ħanaraw it-tweġiba ta' Alla għal-rebiljoni tal-bniedem. Il-bniedem qed jirribella kontra Alla, kemm dak li ma jemminx u kemm dak li suppost huwa kredent jemmen, qed naraw li kontra din ir-ribelljoni Alla għandu tweġiba. Ejja naraw x'inhi. Salm 2 ħanibdew minn vers 4, 5 u 6. Dak li hu fis-smawiet jidħak bihom, il-mulej biċċajt joħodhom, imbagħad ikellimhom bil-erra u bil-qilla tiegħu kexkixhom. Għax jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Zion l-għolja imqazza tiegħi.
ma naħsibx li jiena żbaljat jekk ngħid li vers 4 huwa l-uniku vers fil-Bibja fejn jgħid li Alla qed jidħak. Vers 4. Dak li hu fis-smawiet jidħak bihom, il-mulej biċ-ċajt joħodhom. Il-problema ta' din id-daħqa li mhix daħqa ta' ferħ. Hija daħqa ta' sarkażmu. Il-mulej jidħaq jipprova jarana noħduha kontrih. Il-mulej jidħaq jipprova jara lin-nies tad-dinja imexxu lilhom infushom mingħajru, jgħidulhom m'għandniex bżonnok biex immexxu. Araw fiex ġibna d-dinja. Araw fiex qegħdin minħabba dal-affarijiet. Dan id-daħ kollu huwa tip ta' daħ mistmer. Mhux daħ ta' ferħ, mhux għax Alla huwa ferħan, huwa daħ mistmer. Alla qed iħares lejna u sarkastikament jidħaq bina. It-taħwida u t-taffiġa il-Babilonja li nnexxilna nagħmlu dal-aħħar 2000 sena. U li għadna d-dejjem minna sal-lum, l-istess Babilonja li Alla qed jgħidilna ħorġu minna uliedi. Ħalli ma kif ikompli l-vers fir-Revelazzjoni? Ħorġu minna uliedi, ħalli ma tintlaqtux mill-pesta li ħanibat fuqhom. Il-mulej qed jgħidilni qed tidu tissalvagwardjaw lilkom infuskom, ħorġu minn dan it-taħwid, Alla qed iwedna l-barka. Alla qed iwedna li jieħu ħsiebna, imma rridu noħorġu minn dan it-taħwid. Ma nistgħux neqgħu naduraw Alla falz, oġol tad-deb, oġol li nħadem 2000 sena ilu ġewwa Ruma. U issa ttieħed mad-dinja kollha. Nisħajjel lil Alla li waqt li Alla qed jidħaq qiegħed jgħid imma daw verament jaħsbu li daw verament jimmaġinaw li jistgħu jiġu kontrija u jerbħuli. Għalhekk Alla qed jidħaq. Qed jgħid imma daw bis-serjetà. Daw jaħsbu li jistgħu jiġu kontrija, daw jaħsbu li b'dak li se jagħmlu jistgħu jerbħuli. U aħna nafu fil-tip tar-Revelazzjoni illi anke wara da kollu li ħanaddu minnu, tkellimna fuq ir-raqat irridu ngħaddu x'inhu ġej għalina, għedna li dan il-COVID-19 coronavirus mhuwa xeħ dak li ġej, imma xorta il-kelma tgħidilna illi daw in-nies xorta ħaduha kontra Alla. Alla volja jaraw daw kollu, Alla volja jaraw il-qerda li ġejja fuqhom. Alla volja d-dinja ħadd esperjenza erda kbira minħabba r-rebellioni tagħha, imma xorta jieqpaw joħduha kontra Alla. Tant fil-tip ta' Revelazzjoni tgħidilna li d-dinja kollha se tkun qed tiġi kontra Ġerusalemm. Għaliex? Għax fiha se jkun hemm il-Messija. Minn hemmhekk se tkun ħirġa l-kelma tal-Alla. Il-kelma li suppost irridu nimxu fuqha. U d-dinja għax ma tiġ timxi fuq dik il-kelma tattakka il-Ġerusalemm biex minn li tkisser Ġerusalemm u għallu nista' kisserniha mhux ħa toħroġ aktar il-kelma. Imma minn verament ara dan il-ktieb nafu minnu ir-rebbieħ f'dik il-gwerra. Aħna nafu li Alla li jista' kollox, Alla li bħalissa qiegħed bil-qiegħda fuq it-tron tiegħu u għandu kontroll ta' kollox bit-tiegħi. Alla mhux sorpriż bla l-COVID-19 coronavirus. Alla qatt ma kien sorpriż b'xejn dak li ġara fid-dinja għaliex Alla jaf kollox huwa jikkontrolla kollox. Għandu il-kontroll ta' kollox. U qiegħed jidħaq Alla nissies kont ma qalilna anke dan il-vers hawnhekk fejn qed jgħidilna li Alla qed ħares lejna u jidħaq. Alla qed jidħaq b'dak li d-dinja qiegħda taħseb u b'dak li d-dinja qiegħda tagħmel. Għax qed tiġi kontrih. U allura nafu bħalma għedna issa fil-programmi ta' qabel dan qiegħed iweddibna. Qiegħed iweddibna biex induru lejh. U wara x'jiġri aqraw vers 5 erġgħu xejn vers 5. Imbagħad ikellimhom bil-erra bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Wara li jieqaf jidħaq il-mulej se jkellem il dawk li jiġu kontrih b'rabja qawwija. Iva ħbib tiegħi, il-korla tal-Alla trid tiġi fuq id-dinja. Nispera li dina mhix il-bidu ta' dik il-korla.
Nispera li mhijiex. Imma bħalma qed naraw hawnhekk, Alla l-ewwel jitħaq dak li qed nagħmlu u d-dinja ilha tagħmel affarijiet ħżiena. Issa ormai id-dinja kollha għaddiet liġijiet illi Alla jabborri, Alla jobod. Id-dinja kollha, mhux pajjiż l u pajjiż l. Liġijiet illi kulħadd qed idaħħal biex warrab l-Alla minn ġo nofsu. Il-mument li Alla ħajqaf jitħaq, vers 5 qed jgħidilna, imbagħad ikellemhom bil-erra, bil-qilla tiegħu ikexkixhom. U dan jfisser li dak li qed naraw bħalissa huwa l-bidu tad-dikjarazzjoni li Alla għamel meta ddekjara il-Jexua, il-Messija, huwa il-Midluk tiegħu. Ma ninsawx li din hija dikjarazzjoni ta' Alla anke f'dan is-salm, issa narawha f'dan l-istess salm, insibu din id-dikjarazzjoni li Jexua huwa il-Midluk tal-Alla il-Missier, the Anointed One. U qed naraw id-dinja tiġi kontra Alla l-Missier u kontra Jexua is-Salvatur. L-Alla ma rridux nafu bih u jekk ħanipritkaw Salvatur, ħanipritkaw Salvatur li m'għandux jaqsam xejn mal-Messija ta' din il-Bibja li ġi biex iressaqna lejn Alla permezz li nimxu wara l-liġi tiegħu. U Alla qed jgħidilna isma' Jexua huwa is-Sultan li wara ħtitu timxu. Jexua huwa s-sit li wara ħtitu timxu. Bal inti biex tkun taf kif ħatimxu wara Jexua tittara Jexua x'tib ta' liġijiet għandu li inti titosserva biex timxi warah. U żgur mhux forsi li l-liġi li Jexua għandu biex timxi warah hija l-liġi li Alla ta' lil Mosè xejn differenti u wara dik irridu nimxu. Illi qed naraw illi Alla għasel li jpoġġi l-Messija biex ikun is-Sultan tiegħu u li se jirrenja minn ġo Ġerusalem. Għalhekk qedtilkom id-dinja kollha tiġi kontra Ġerusalem, xejn qed ngħid xejn ġdid għal min jistudja l-Bibja, għal min jara l-Bibja, dan kollu huwa miktub f'salmi oħrajn, jekk naqraw pereżempju salm minn Arija 83 fejn anke David jitkellem fuqha, anke l-ktieb tar-Revelazzjoni miktub minn Ġwanni. Permezz ta' dak li qallu Jexua stess, naraw li l-art imqazza, l-art imweda, ser tkun imdawra bladu ġejjin kontrija. Għaliex għax Alla għażel li s-Sultan tiegħu jirrenja minn hemmhekk, imexxi id-dinja minn ġodan il-pajjiż. Fil-fatt araw ħalli nikwotaw ġi skritturi biex ninsaħħu u nikkonfermaw dak li qegħdin ngħidu. U jekk tmorru miegħi fil-ktieb ta' Iżajija kapitlu 2 vers 3, Iżajja jgħidek. Kotra ta' popli qed jiġu jgħidu ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-olja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakobb biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Zion joħroġ it-talim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Kemm nixtieq f'dan il-programm għandi ħin niftaħ fuq dan il-vers imma żgur li dan il-vers irid sensiela ta' programmi waħdu. Apparti hekk, Iżajja mhuwiex l-uku profeta li Alla għażel li waslilna dan il-messaġġ imma wkoll hemm il-profeta Mikea. Mikea kapitlu 4 vers 2 illi jgħid kontra sħiħa ta' ġnus qed jiġu jgħidu immorru u nitilgħu fuq l-olja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakobb biex jallimna triqatu biex aħna nimxu fi triqatu għax minn Zion toħroġ il-liġi u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Għalhekk id-dinja ser tattakka l-Ġerusalem. Ma tridx tisma' l-liġi tal-Alla. Mal-politikanti, mal-mexxejja, mal-pagani, ma dawk illi ma jemlux balla u li seġu kontra Ġerusalem se jkun hemm ir-rajja spiritwali li wkoll ma jridux il-liġi ta' Alla imma jridu jagħmlu l-liġijiet huma fil-knejjes tagħhom. X'qalu mbagħad vers 6 il-mulej? Għax jien għamiltu s-Sultan tiegħi fuq Zion l-olja imqazza tiegħi. Mela hekk qed naraw dik id-dikjarazzjoni li għadni kif semmejtilkom illi Alla għamel il-Jexua l-Messija is-Sultan
fuq Zion, fuq l-olja ta' Zion, jekk intom għadkom ma tafux x'inhi l-olja ta' Zion, marru simgħu. It-talim li għadna kif tellajna fuq il-YouTube channel tagħna fej hemm il-famuża taħdita tal-post l-aktar qaddis fid-dinja. U tkunu tafu fejn hu Zion u għaliex huwa l-aktar post qaddis. Imma hawnhekk il-mulej qed jgħid għax jien għamiltu sultan tiegħi fuq Zion l-olja imqazza tiegħi. Huwa digrit illi Alla qed jgħid u jekk Alla għamel dan id-digrit jiena m'għandi l-ebda dubju li dan id-digrit ser iseħħ. U dan jfisser li dak kollu li l-politikanti qed jagħmlu biex iwarbu l-Alla minn din id-dinja, dak kollu li qed tagħmel il-Knisja Rumana Kattolika u dik Evanġelika biex tippreżentalna Salvatur differenti, Messija differenti, kollu se jaqa', kollu ħajspiċċa fix-xejn għaliex għax Alla se joħroġ rebbieħ. Dak li ddikjara Alla se iwettqu. Jaxua, il-Messija se jkun is-sultan fuq Ġerusalem u se jiġi biex imexxi l-ġnus għal 1000 sena. Dan huwa kollu miktub fil-ktib tar-Revelazzjoni ħbib tiegħi. Wara dan, wara l-1000 sena tmexxija ta' Jaxua, se jkun hemm il-ġudizzju. U għalhekk qedtilkom il-popli ħajkunu għaddew minn taħt il-qilla tal-Alla. Se jkun hawn Jaxua imexxi permezz tal-liġi, permezz tat-Torah, b'hekk se jmexxi Jaxua bit-Torah. U xorta n-nies ma jkunux rudi jisimgħu bih, xorta l-popli ma jridux ikunu jafu bih, u se jiġu kontra Ġerusalem. U mbagħad jiġi il-ġudizzju, u mbagħad naraw il-erda ta' dal-univers kif nafuh, naraw sema ġdida, naraw il-ħolqien ta' art ġdida, u mbagħad il-Messija, Jaxua l-Messija, jieħu postu bħala is-sultan ta' Ġerusalem il-ġdida, il-Ġerusalem li mbagħad tittinżel u minn ġa fiha ħajsaltan fuq min, fuq dawk li jkunu għaddew għal ħajja ta' dejjem fuq dina l-art. Għalhekk forsi fl-aħħar programm jgħidtilkom kif naħseb jiena x'huma l-infern u l-ġenna huma xi ħaġa differenti billi nisimgħu l-Knisja Kattolika u dik Evanġelika tippriedka għaliex jiena ma nemminx li aħna se nkunu x'imkien fis-sema indoqqu l-arpa forsi bil-warrani barra fuq xi sħaba, imma l-kelma tiegħi, il-kelma li għandi jiena li l-kelma tal-Alla tajt illi l-umli, il-ġusti se jirtu l-art. The meek shall inherit the earth. Hawnhekk ħankunu qed ngħixu l-eternità, ma dak suġġett differenti programm ieħor. Ngħaddu għat-tielet taqsima ta' dana issa, u issa ħanitkellmu fuq versi 7, 8 u 9. Issa, mela l-ewwel rajna l-Alla jitkellem, għamel digrit għal isma' daka jien għamiltu sultan minn fuq Ġerusalem. Issa f'dan il-vers ħanaraw il-Messija stess innifsu ser jitkellem. Araw ser jgħid. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u għalli ibni int jien illum nissiltek. Aħna nafu li Jaxua u ben Alla u għalhekk qed ngħidu isma' dan huwa Jaxua li qed jitkellem u qed jirrepeti x'qallu il-mulej Alla il-missier. Ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf art bil-priża tiegħek. B'virga tal-ħadit int tkissirhom bħal ġarra tal-fuħħar frak tagħmilhom. Mela, nerġa' ngħid f'daw it-tliet tifrus il-Messija qed jitkellem u qed jiddikjara x'qallu Alla l-missier. Allu bnient illum jiena nissiltek u anke qiegħed Jaxua jgħid x'inhi l-wegħa tal-missier illi waqt li d-dinja ġejja kontrih, waqt li l-poplu ġejjin kontrih u ser joħroġ rebbieħ. Minn dawn it-tliet tifrus nistgħu nkunu ċerti li lil Jaxua mhux se jittieħidlu it-tron. Jaxua huwa ddikjarat is-sultan li ħajmexxi minn ġewwa Ġerusalem il-ġdida u ħadd ma se joħodulu postu. U hawnhekk qed naraw dikjarazzjoni illi l-għadu tiegħu ħajbilhom frak
bħal ġarra tal-fuħħar frak ser jagħmilhom. B'verga tal-ħadid int tkissirhom qallu Alla l-missier. Alla ħalaq id-dinja. Da huwa studju sabiħ interessanti, forsi xi darba nagħmluh. Alla ħalaq id-dinja biex il-Messija Jexua ikollu ma' min jgħix, ikollu ma' min jammar, ikollu ħutu bil-gżus. Alla ma ħalaqx id-dinja biex aħna nkeċċu il-Jexua minn ġo fiha. Alla ma ħalaqniex hawn biex aħna s-Jexua dawlu leta inti tiġix m'għandekx taqsam, xi ġifieri? Din ħalaqa l-Messija. Alla tkellem u d-dinja saret. Jexua huwa l-kelma talla, huwa Jexua li ħoloq da kollu biex jista' jiġi u jammar f'nofsna u jammar magħna. U aħna qed ngħidulu le ma rridux tiġix law. Imma minn daw it-tliet tifrus qed naraw illi Alla se joħroġ rebbieħ. Alla ddikjara li Jexua huwa l-Messija, Alla ddikjara li ħajrrenja fuq kulħadd, Alla ddikjara li Jexua ħajkisser l-edewwa tiegħu u dak li Alla qal kollu ser iseħħ. Imma bħalissa dak li qed nagħmlu qed ngħidu isma' ma rridux tersqin nixlaw. U għalhekk ninsabu fiex ninsabu, għalhekk id-dinja għaddejja minn dak li għaddejja, għalhekk qed irid jiġu ħafna affarijiet għar minn dak li diġà għandna fuqna. Ejja ħanaddu għall-aħħar taqsima ta' dan is-sal u ħammorru issa lura l-aħħar tliet tifrus li huma versi 10, 11 u 12. Issa waqt se naraw xi ħadd ieħor jitkellem, l-ewwel rajna l-missier. U mbagħad għadna kif rajna lil Jexua jitkellem, jiddikjara x'qallu Alla. Issa ħanisimgħu x'għandu xi jgħid l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu ta' Alla, il-qawwa ta' Alla. Kif nafu li l-Ispirtu Santu għaj ħanqarawhom, nkunu nafu. Hawnhekk ħanaraw l-erf jitkellem. Minu l-erf fil-kelma ta' Alla? Kull meta Alla permezz anke ta' Salamun għalilna biex nagħtu kas tal-erf. Għallinna semaw għatu kasta erfi għaxa jkun tajja palikom. L-erf hija kelma ta' Alla. Ejja naraw x'għandu xi jgħid l-Ispirtu Santu. U issa slaten ifmu sewwa twidbu intom li taħkmu l-ard. Qed jedilna kulhom widmin, qed nafżakom, qed nibatilkom dan għall-COVID-19 coronavirus biex iwiddibkom. Għadni mhix qed niġi bil-korla fuqkom, qed noħodkom bil-kalma, qed noħodkom bil-paċenzja. Vers 11. Aqdu lil mulej bil-biża' u bir-roda riġlejh busu. Dispeċini hawnhekk hemm litteralment hija translation naqra bażwija jiddispeċini ngħid. Issa ngħidilkom għalfejn. Vers 12. Int li ma jadabx u intom tinqerdu għax malajr tixel il-illa tiegħu. Ħin jadaw kollha li jistkennu fih. Ħanerġa' naqrom it-tlieta f'daqqa biex nagħmlu naqsens. U issa slaten ifmu sewwa twidbu intom li taħkmu l-ard, aqdu lil mulej bil-biża' u bir-roda riġlejh busu, li ma jadabx u intom tinqerdu għax malaj tixel il-illa tiegħu ħinja dawk li jistkennu fih. Għalfejn qedtilkom hija translazzjoni bażwija jiddispjaċini meta nara dan it-tip ta' translations tal-kelma talla, illa li hawnhekk fejn jintilef kull sens ta' dak li Alla qed jgħidilna. U huwa minħabba dan l-iżbalji, minħabba dan il-qerq illi ċertu tagħlim joħroġ żbaljat u fals minn fuq il-pulpti. Il-kelma ludija, il-kelma oriġinali f'dan is-salm mhijiex boslu saqajh. Il-kelma oriġinali hija naxku bar, busu, liben, mhux boslu riġlejh. Issa jekk inti titbuss ir-riġlej tal-liben, jiena ma tagħmilx differenza fejn buslu, imma l-kelma hi busu liben. Jiġifieri
aċċettaw lill-liben, ħadnu lill-liben. Lejh irridu nħarsu, li irridu naċċettaw, warajh irridu nimxu. Dak li qed jgħidilna dan is-salm, twidbu. Intom li ħakkiema tal-art, intom li tmexxu, intom li tmexxu politikalment, intom li tmexxu spiritualment, twidbu b'dak li qed jiġru madwarkom u busu lill-liben. Illa għaliex hija differenti din il-verżjoni, ovvja illa għaliex hemm problema kbira mill-poplu ludi li għandu din il-kelma illi għaliex ma jemminx li Jaxua huwa l-Messija kellu bil-forsi bdel dan il-vers għax kieku ħallija il-vers jgħid busu liben allura kien ikun ċar li Jaxua huwa il-Sid u s-Salvatur. Imma din huma ma jemnuhiex u għaldaqstant biex di ma tippuntax lejn Jaxua ibidlu il-kelma. Affarijiet li anke tkellimna fi programmi oħra fuqha, affarijiet li jagħmlu meta jiltaqgħu ma' xi ħaġa li tipponta lejn Jaxua bħala il-Messija tagħna. Jaraw kif ibidluha biex iwaqqgħu dak l-argument. Imma x'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw kif Alla li huwa mħabba, Alla li huwa mimli ħniena jista' wkoll ikun irrabjat. Jekk in-nazzjonijiet u l-mexxija tagħhom kemm politiċi kif ukoll spiritwali ser jibqgħu jirribellaw kontra Alla, ser jibqgħu jirribellaw kontra Jaxua tal-Bibja, ser jibqgħu jirribellaw kontra l-Messija tal-Alla l-midluk tiegħu u kontra l-liġi tiegħu, iva ħbib tiegħi, il-kastigi ġejjin. U ġejjin kastigi koroħ u kastigi kbar. Ħafna nies jixtiequ Alla ta' mħabba, Alla ta' ħniena l qatt ma tintemm. Imma jdispeċini ngħid illi dan it-tip ta' Alla fil-Bibja ma jeżistix. Alla huwa mħabba, Alla huwa mimli ħniena, imma ħatiġi ġurnata fejn l-ħniena tiegħu se jkollha tieqaf. Ħajkun hemm ġurnata fejn ħajkun irrabjat. Ġej żmien fejn Alla ħajrrabja. Wara dak kollu li qegħdin naraw isseħħ madwarna. Għadna ma nistgħux nifhmu ħbib tiegħi. Għadna ma nistax nifhmu x'qed jiġri meta naraw il-mexxej tal-Knisja Rumana Kattolika jgħid illi minħabba dina il-coronavirus, ħabba l-COVID-19 coronavirus, ħajtħassru ċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, imma mbagħad il-vari se noħorġuhom f'Settembru. Iwa allura maħniex nitalmu, imma bis-serjetà qatt ma ħanitalmu illi meta noħorġu bil-vari fuq spallejna nduru fl-ibliet u l-ħola tagħna qegħdin niksru t-tieni kmandament. Possibbli mhux ħanitalmu. L-istess fil-Knisja Evanġelika. Iwa għaddej minn da kollu, qed taraw x'ġej fuqna, qed taraw ir-riżultat fiżiku ta' problema spiritwali u teqpaw twebsu raskom u ssabtu saqajkom u tajdu li le aħna maħniex taħt il-liġi illi Kristu waqqa l-liġi. Meta ħatiftħu għajnejkom? Meta jkun tard wisq? Ma jeżistix Alla ta' ħniena li ma tintemm qatt. Xi darba Alla ser jieqaf ikun ħanin magħna u il-konsegwenzi ġejjin. Dak huwa l-Alla tal-Bibja, laqqas hekk hemm miktub fil-Bibja. Il-konsegwenzi ta' dak li aħna qed nagħmlu ġejjin. Alla ħajqaf ikun ħanin. L-istess, ħafna jaħsbu li Jaxua kien sempliċiment mastru daxxa ġewwa Nażarett. Le, ftakru Jaxua il-Messija huwa bniedem li wkoll kien jirrabja, ma kienx daqshekk sempliċi. Ma kienx ma studaxxa sempliċi ġo Nażarett. Kien ukoll jirrabja nafuhom l-istejjer ta' meta qaleb l-imwejjed fit-tempju. Huwa wkoll Jaxua il-kelma tgħidilna li ħares lil poplu u beka u tħassru mimli kompassjoni, mimli ħniena. Imma meta kien il-ħin li jirrabja Jaxua irrabja.
U hekk se jerġa' jagħmel ma' dawk li mhux qed jonoraw l-Alla l-Missier. Meta qed ngħid ma jonorawx l-Alla l-Missier, jara li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi tiegħu. Jekk inti qed tgħid li m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla, inti m'intix tonora lill-Alla l-Missier. Jiddispjaċini, imma dik hija l-verità. Jekk aħna lesti li imbusu lill-liben, jekk aħna lesti li naċċettaw il-Jexxua il-Messija kif inhu miktub f'dan il-ktieb, il-korla tal-Alla tieqaf bħalissa. It-tawwal ma terġa' tiġi. Naħna għedtilkom aħna irridu nkunu biex irrażnu da li ġej fuqna, minna jiddependi kemm tkun qawwija din il-pesta bħalissa, minna jiddependi kemm it-tawwal bħala perjodu minni u minnek. Għaliex Alla għalilna busu lill-liben, aħna nafu li f'ħafna kulturi, pereżempju, il-bowsa hija konsidrata qatt ta' ġieħ. Pereżempju, ħansemmi xi ħaġa m'għandix taqsam xejn mas-suġġett, imma jekk intom taraw films tal-mafja, tafu kif dawk li huma lejali li l-mexxejja tagħhom fil-klan tal-mafja dak li huwa id-don, meta jiġu qudiemu ibusulu ċ-ċurkett. Sinjal illi huma suġġetti taħtu, ifisser illi huma sottomessi taħtu. L-istess naraw il-Ġuda jagħmel ma' Kristu fil-ġnien tal-Eden, xi ħaġa li kulħadd jaf. Ġuda ġie ibus il-Kristu. Għas-soldati dak kien is-sinjal li isma' dan l-Messija, imma bejn Jexxua u Ġuda dak suppost kien sinjal li Ġuda kien sottomess taħt Jexxua. Dik hija l-kultura. Il-problemi illi dawk li verament huma mhux ħa nitkellem issa fuq il-pagani, il-pagani huma pagani ma jafux balla. Ħafna minn dawk li jippritkaw il-kelma tal-Alla qed jagħmlu bħal ġiwra, qed ibusu lil Jexxua. Imma mhux qed ibusu il-Jexxua ta' din il-Bibja. Qed jagħmlu bħal Ġuda, qed ibusuh, imma qed jgħidulu isma' aħna l-oġol tad-deb qed naduraw. Għax il-liġi tiegħek peace, il-liġi tiegħek irbit u ma rridux noqogħdu taħta, ma rridux nintrabtu bil-ktajjen tal-liġi tiegħek, ma rridux nintrabtu bil-ħbula bl-irbit tal-liġi tiegħek, hija peace, hija madma hija saħta. U r-riżultat ta' dan kollu allura huwa il-mart li qed naraw ġej fuqna bħalissa. Għaliex għax il-Knisja ma tridx toqgħod taħt il-liġi tal-Alla, trid Messija kif timmaġina hi, trid Messija kif joġob lila. U qed naraw allura li biex is-salta nil-paċi f'din id-dinja rridu imbusu lill-liben. Irridu nnersqu lejn Jexxua. Minflok x'qed tagħmel id-dinja? Id-dinja qed tkompli fir-ribelljoni tagħha kontra Alla, fir-ribelljoni kontra Jexxua il-Messija. L-aħħar vers f'dana is-salm huwa ħenjin dawk kollha li jittamaw fih. Interessanti, l-aħħar vers ta' Salm numru 2 huwa l-ewwel vers ta' Salm 1. Kien il-bniedem li ma jifhimx, ma fehmet il-ħżiena. Biex tkun ħieni tittimxi mal-kelma tal-Alla. Ħsieb għal-konklużjoni, forsi m'għandux jaqsam mas-salm, imma huwa xi ħaġa interessanti, huwa il-fatt l-istorja ta' Ġona u ħanagħlaq hawnhekk. Meta ħafna tidilhom x'inhu s-sinjal li Jexxua tkellem fuqu fl-istorja ta' Ġona. U jiena ħansaqsi lilek u ħantik ftit sekondi x'taħseb. X'inhu s-sinjal li Jexxua tkellem fuqu fl-istorja ta' Ġona? Il-messaġġ li Jexxua rrefera għalih meta tkellem fuq l-istorja ta' Ġona x'kien il-messaġġ ta' Ġona? Indmu jew tmutu. L-istess messaġġ li Alla qed jgħidilna llum. Indmu, duru lura lejn liben, aċċettaw il-Jexxua l-Messija bħala s-Situ s-Salvatur tagħkom. Skont kif inumaw, mhux skont kif jgħid ir-rej spiritwali tiegħek. Duru
jew tmutu. Indmu jew tmutu. Dak huwa l-istess messaġġ. Il-messaġġ li Kristu rrefera għalih fl-istorja ta' Ġona huwa l-istess messaġġ li Alla qed jgħid lill-poplu tiegħu illum. F'dana l-istudju ta' Salm numru 2 ħanifqu hawnhekk bib tiegħi bħal dejjem nidilkom oqgħodu attenti. Fit-tagħlim tagħkom qatt tagħtu każ qatt temmnu x'jgħid il-bniedem imma emmnu biss dak li hemm miktub u bħal dejjem f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmulkom Shalom.